Giorgia Montebello hija anzjana li għalqet 103 snin. Giorgia għandha 8 tfal, hija nanna ta' 11, bużnanna ta' 16 u bużbużnanna ta' 1. Marina qaltilna li omma dejjem għamlet l-aħjar għalihom. Trobbija u dejjem kienet trisisti għalina u tagħmel insomma. U iktar ma beda jgħaddi żmien iktar bdejna napprezzaw il-preżenza tagħha. U dejjem tirringrazzja lil kulħadd jagħmel magħha. U tajdinna laħars ma kontu xintom mux kiku min jaffej qiegħda jiena. Giorgia għal snin sħaħ kienet sit ta' ħanut tal-merċaf ta' Sliema waqt li żewġha kien ikun xogħol fuq il-baħar. Tkellem ma' One News Joe Montebello, it-tieni tifel ta' Giorgia. Meta konna żgħar aħna, missieri kien fil-baħar, il-baħar u kien isifer. U kien meta kienu jkunu għaw Malta kienu jġibilna ħafna affarijiet, pereżempju ta' ikel. U ommi kienet hemmhekk kien hemm ħafna ġirien tagħna li kienu fqar, kienet qassam nofs l-affarijiet li kien iġibilna bħal ħobż, butir, kienet qasmu lin-nies tal-ġirien tal-isqaq. Għal-festin żgħar ta' eluq snin Giorgia kien preżenti anki l-President ta' Malta George Abela. Giorgia Montebello qaltilna wkoll kif qed tħossha.